Mużika Mużika se jirritorna l-5 edizzjoni tiegħu b'16 finalist li se jkompetu bejn is-27 u d-29 ta' Marzu li ġej. Il-Festival ta' Kanzunetti Maltin li baqa' jikber sena wara oħra u wieħed mill-ikbar festivals fil-portafol ta' Festivals Malta. Madwar 150 tekniku u professjonist jaħdmu waqt il-festival u minn wara l-kwinti. Waqt konferenza ta' tnedija tal-edizzjoni għal din is-sena, issemma kif se jkun hemm diversi sorpriżi fuq parki straordinarju sinonimu ma' Mużika Mużika. Minn barra hekk tħabbar kif din is-sena se jinbidel il-proċess tal-votazzjoni fejn tneħħit l-eliminatorja waqt li l-ewwel serata se tkun iddedikata esklusivament għal voti ta' dawk preżenti fis-sala. Wara dan, il-voti jinġabru biex jingħaddu mal-komplement tal-voti tas-sibt li jsiru bil-ġurija u televoting normali. Fis-serata tal-ġimgħa li kull sena tkun tal-mistennija jindaqqu diski klassiċi Maltin flimkien mal-finalisti parteċipanti. Aspett importanti fil-festival tibqa' l-Orkestra Filarmonika ta' Malta li bil-50 element tagħha toffri esperjenza mill-aqwa. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, preżenti għat-tnedija, tenna l-importanza tal-preparamenti għal dan il-festival prestiġjuż li bħalissa jinsabu fl-aqwa tagħhom wara li anke kien imtella b'suċċess il-Malta Eurovision Song Contest. Mużika Mużika għandu aspetti ieħor kruċjali dak li niċċelebraw il-lingwa Maltija, lingwa mill-isbaħ, lingwa li taqqat il-poplu Malti. U għawċi kollu flimkien illi bis-saħħa tagħha l-artisti rakkontaw l-esperjenza tagħhom fid-dinja kontemporanja li qed ngħixu fiha u pajjiż naturalment. U aħna kommessi nkomplu nkabbru Mużika Mużika għax fih naraw opportunità li l-poplu Malti jiġi flimkien jiċċelebra din il-lingwa Maltija tant sabiħa li tant inħobbu. Tagħna wkoll il-kummenti tiegħu iċ-chairperson ta' Festivals Malta Aron Zara fejn sqar li din is-sena se jkun qed jara xi tibdil fl-istruttura tiegħu fejn fost l-oħrajn issa l-kanzunetti se jkollhom jumejn fejn jeżibixxu l-kanzunetta tagħhom mingħajr eliminazzjoni. Tal-ħamis ikun ibbażat fuq il-vot mis-sala. Il-voti mis-sala jingħaqdu wkoll ma' dawk il-ġurija li jkunu esperti mqabdin min-naħa tagħna, il-format tal-ġimgħa jibqa' bħal dejjem popolari, il-ġurnata is-serata tal-klassiċi u mbagħad il-finali li se nkunu qegħdin insegwu 16 il-kanzunetta finali li fl-aħħar mill-aħħar tkun qed tagħmel għal darb'oħra suċċess il-Festival Mużika Mużika. Il-biljetti tal-festival li se jkun qed jittella fl-MFCC ta' Qali u jixxandar live fuq ix-xandir nazzjonali jinsabu għall-beħ waqt li aktar tarif jinsab fuq il-paġni soċjali jew is-sit elettroniku mużikamużika.mt.